Ma nistgħu nħallu lil ħadd waħdu, dan intqal mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'intervista li kellu fil-Karkara bħala parti mill-kampanja elettorali tal-Partit Laburista Int Malta, il-ħolma tiegħek il-proġett tagħna. Spjega li kif kien dieħel għal din l-attività politika iltaqa' ma' omm u missier li kellhom towmin permezz tal-IVF. Jienu dieħel iltqajt ma' koppja. Qegħdin hawnhekk, x'imkien nipprova narhom, illi kellhom f'idejhom żewġ titfal. Missier u l-omm u qalu li prim, twins. IVF babies. Qegħdin hawnhekk magħna. U nistqar li ntlejt b'sens ta' ferħ u emozzjoni. B'sens ta' ferħ u ta' emozzjoni. U din is-sena l-għaddiet u tgħid li bis-saħħa tal-kuraġġ li kellna minkejja li kellna l-maltemp kollu kontrina. Illum għandna 1000 tarbija. L-ewwel deċiżjoni li ħal kap tal-oppożizzjoni tal-lum bħala membru parlamentari kienet vot kontra fil-Parlament kontra l-IVF. L-ewwel deċiżjoni. Qegħdin hawnhekk magħna fil-fatt. Hawnhekk spjega li gvern ġdid Laburista se jibda jħallas għat-terapija ta' tfal b'żabilta taħt il-18 sena. Din il-miżura se tkun qed tidħol fis-seħħ mill-bidu jekk jingħata il-fiduċja il-Partit Laburista. Il-Prim Ministru qal li l-għażla fl-elezzjoni ta' 30 ta' Mejju li ġej importanti hekk kif il-Maltin Lawċin iridu jivvutaw għal kompetenza, il-kredibilità u responsabilità fit-tmexxija ta' pajjiżna. Innota kif il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi l-affarijiet b'numru ta' żbalji. Llum nagħlqu 3 ġimgħat ta' kampanja. Ħadd ieħor il-proposti tiegħu ta' mill-lanqas jibdilhom 3 darbit kuljum biex jikkoreġi lilu nnifsu. Jiena nistaqsikom f'3 ġimgħat illi l-medja saqsini u costings u fuq costings individwali u fl-assjem smajtuni lil Clyde, lili jew lil Silvio nagħmlu żball wieħed li hu wieħed. Dr. Abela kompla jispjega l-viżjoni tal-Partit Laburista permezz tal-manifest Int Malta fejn gvern ġdid Laburista iwettaq aktar milli wiegħed. Aħna nwedu inqas minn dak illi nwettqu. U dik il-prova hija tal-leġislatura l-għaddiet f'diversi istanzi. Wedna tant, tajna aktar. Wedna tant u tajna aktar u aktar. Mela, inwedu kollox lil kulħadd u mbagħad f'kull presentation merqa bl-iżbalji żball ikbar mill-ieħor.